Huma 206 l-każi ġodda ta' COVID-19 li ġew reġistrati f'pajjiżna bejn il-ġimgħa u s-sibt tal-total ta' 32,275 minn Marzu tal-2020. Tħabbar mill-Ministeru għas-Saħħa fejn ġie spjegat li mill-235 każ imħabbra tul il-jum tal-ġimgħa 57 minnhom kellhom il-fuq minn 39 sena bżieda fl-età medja mill-jum preċedenti għal 27 sena. Fil-waqt li ġie mħabbar ukoll li ġiet irreġistrata żieda fil-pazjenti li jinsabu rikoverati fl-Isptar Mater Dei kawżata l-pandemija kif preżentament hemm 17 persuna minnhom tinsab rikoverata fit-taqsima tal-kura intensiva. Fl-aħħar 7 ijiem pajjiżna ra żieda ta' 1315 il-każ tal-COVID-19 bl-ammont ta' persuni li sal-ġimgħa ġew infettati bil-varjant Delta mhux magħruf. Madankollu huwa mifhumi li din l-aħħar żieda qawwija fil-każijiet f'pajjiżna hija dovuta propju għal varjant Indjan. Fl-aħħar sigħat fiequ 5 persuni fil-waqt li fortunatament ma ġiet irreġistrata l-ebda mewta bit-total jibqa' dak ta' 420. Intant issa huwa konfermati li dawk il-Maltin u l-Awċin li se jmorru b'tala qasira fi Sqallija se jkunu qed jiġu ttestjati għal COVID-19 mal-wasla tagħhom fil-Gżira Sikola anke jekk ikunu mlaqmin bisħieħ. Nħabbar mill-awtoritajiet Taljani wara li l-President ta' Reġjun Sqalli Nello Musumeci qal illi kull min jagħmel il-wasla tiegħu minn Malta irid jiġi ttestjat permezz ta' rapid test. L-awtoritajiet saħħu li anke jekk persuna tiġi b'test negattiv minn Malta xorta waħda hija obbligata tagħmel rapid test mal-wasla tagħha fi Sqallija. Intant daw kollha li jaħdmu f'pajjiżna li ġejjin minn pajjiżi Afrikani u Asjatiċi issa jridu juru evidenza li huma vvaċċinati b'mod sħiħ kontra il-COVID-19 bilan illi jġeddu l-permess tax-xogħol. Dan ħabbar mill-Ministeru għas-Saħħa fejn ġie spjegat li ċertu third country nationals li jaħdmu f'pajjiżna jridu wkoll jinkludu evidenza ta' tilqima bisħieħ kontra l-coronavirus fil-karti li jridu jippreżentaw minħabba t-tiġdid tal-permess tagħhom. Għal dan it-tiġdid l-unika ċertifikati tal-vaċċin aċċettati huma dawk ta' Malta. L-screening tas-saħħa li huwa mandatorju għal dawn il-ħaddiema barranin irid isir ukoll minn persuni non-EU, irrispettivament minn fejn ġejjin, li jaħdmu bħala dentisti, tobba, wiebel, infermiera, carers, terapisti, massers u dawk li jaħdmu fil-catering. Intant minn nhar it-tnejn 19 ta' Lulju Malta ser tkun qed tibda tirrikonoxxi ċertifikati tal-vaċċin mill-Istati Uniti bil-verżjoni diġitali tagħhom ser tkun aċċettata mill-ewwel ta' Awwissu.